Daniel Holmes li fl-2011 ġie kkundannat 10 snin ħabs u multa ta' 23,000 euro wara li ammetta li kien ikabbar pjanti tal-kannabis ħareġ mill-ħabs u mar jingħaqad ma' familtu f'Wales. Lura fl-2006 meta kellu 28 sena, Holmes kien ġie arrestat f'appartament fejn kien qiegħed jgħix f'Ainsel Fawdex. Dakinhar instabu qatt ta' pjanti li bejniethom tellaw pista madwar kilo droga. Miegħu ġie arrestat ukoll Barry Lee li kien instab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-ħabs. Is-sentenza kontrih kienet ikkonfermata wkoll mill-Qorti tal-Appell. Il-każ ta' Holmes kien qajjem kontroversja sħiħa hekk kif għall-bosta, is-sentenza kienet waħda eċċessiva. Saħansitra sar marx favur id-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis u l-legalizzazzjoni tal-kannabis għall-użu personali. Il-kontroversja kienet komplet tikber għal fatt li l-każ ħa numru ta' snin sabiex inqata'. Żmien li fih intqal li Holmes kien irriforma, daħal f'relazzjoni stabbli u kellu bint. Huwa dejjem saħaq li droga kienet tikkonsisti f'5 pjanti kbar u 25 pjanta żgħira li kienu għall-użu personali tiegħu.